sapore di sale, sapore di mare. Is-sena li għaddiet assistew 706 persuni fil-bajjiet tal-Blue Lagoon, ir-Ramla l-Ħamra u Marsa l-Forn. Segwejna nofs ta' nar ta' ħidma tal-Emergency Response and Rescue Corps li JRRC f'Kemuna. Għalkemm għadhom żgħar fleta huma mħejja ferm, mħarġa b'korsijiet għal kull tip ta' inċident li jista' jinqala u professjonali f'xogħolhom. Ovvjament għandhom it-tamir kollu meħtieġ. Staqsejna lil Ġael Muscat, waħda mill-lifeguards dwar x'tipi ta' interventi jagħmlu. Tas-sajf pratikament qed ikollna ħafna tired opening swimmers, speċjalment fil-baħar, jinvolvi wkoll minor injuries bħal bram jew inkella qatat żgħar. Kif ukoll iktar injuries serji, eżempju suspected spinal injuries and so on. Fl-ewwel ġimagħtejn taw lajnuna lil 35 għawiem li kienu għajjenin jew fi stat ta' paniku. Tal-JRRC jieħdu azzjoni wkoll kemm il-darba jweġġa' xi ħadd li jaqbes mill-għoli. Minkejja sinjali li tqedu partikolarment fuq Kemunet, xorta waħda jkun hemm numru ta' nies li jaqbżu mill-għoli. Jidher però li dan in-numru naqas. Kif konna Kemuna konna xhieda għal ħidma f'każ li nqala. Daħlilna rapport li kien hemm pazjenta li missita brama, però sirna nafu li kienet allergic, għandha allergic reaction għal-bram. U hekk morna naraw fuq il-post, naraw ġara u deċidejna permess ta' kulħadd tal-paramedics li titieħed l-isptar permess tal-hydro ambulance tagħna. Għalhekk niżilnija fil-hydro ambulance, ċempilna l-112 biex niżlu ambulanza x-xatt Tawlex u hemmhekk morna tlaqna l-Nawlex, ġiet l-ambulanza u ġiet trasferita l-isptar biex tieħu l-kura hemmhekk. Staqsejna lil Ġael jekk hemmx każ li tiftakar b'mod partikolari. L-iktar każ li niftakar huwa meta kelli drowning Santa Maria. Kien hemm student Ingliż li weħel ġar pratikament. U morna, ċemplulna u morna, ma mbagħad trasportajnieh permezz ta' helikopter tal-Armata Maltija. Jiġifieri ħdimna flimkien biex nagħtuh l-iktar ċans li salva ovvjament. L-JRRC twaqfet fl-2011 u jaqda volontarja li nħolqot bilan li tipprevjeni u taffi d-batija umana u tejjeb is-sitwazzjoni tal-iktar vulnerabbli. Rimango da solo nella sabbia e nel sole.